Il-Ministru Konrad Mizzi se jressaq libell ieħor kontra Times of Malta wara li ppubblikaw dik li sejħilha gidba sfaċċata oħra. Mizzi qal li mhux minnu li sottometta ineżattezzi dwar proprjetà fil-kwestjonarju sottomess minn Nexia bħala parti mill-eżerċizzju ta' due diligence, dan skont kif allegat f'artiklu fil-faċċata tat-Times. F'evidenza li ppreżenta f'stqarrija l-Kmamar tal-Aħbarijiet, il-Ministru ġab fix-xejn dawn l-allegazzjonijiet. Mill-formuli li pubblika joħroġ ċar kif it-Times of Malta ippubblikaw ittra li ma tirriflettix dak sottomess minn Mizzi fil-Parlament għaliex il-kaxxa ta' Estates Planning Generally ma tidirx immarkata kif fil-verità hi. Kien innotat ukoll kif il-karta li ntużat minn Times of Malta hija ta' Bentley's Chartered Accountants u mhux Nexia BT. Konferm oħra ta' kemm l-istorja tagħhom mhijiex veritiera qal il-Ministru Mizzi. Konrad Mizzi sostna li din l-aħħar gidba ta' Times of Malta ma tistax titqies biss bħala ġurnaliżmu ta' kwalità baxxa, imma parti minn attakk koordinat immirat lejn l-assassinju ta' karattru. Konrad Mizzi fakkar kif din mhijiex l-ewwel darba li Times of Malta fetħu attakk sistematiku u kif fil-passat kellhom jirtiraw allegazzjonijiet simili. Filwaqt li tenna kif huma mistennija stejjer oħra żbaljati fuqu minn sorsi u siti differenti, qal li dawn juru l-ħeġġa ta' ċertu nies fosthom il-Partit Nazzjonalista li ppruvaw ixejnu ħidmet il-Gvern. Dan jidher li hu l-unika mod li fadlilhom biex jitfgħu dell-ikraħ fuq riżultati li qed jikseb il-Gvern temmet tgħid l-istqarrija.